Indiana al bet al bombi instemanese il carrozzi il-ħinkin nofsi l-lejl skorra bil-portieri magħluqin ġewwa kellu mara rikba ma kienx żgħira fl-età bil-onnella sorra u basket ħajwassala tal-pietà tal-karozzi marax il-wiċċa la jafqira lanqas sinjura għaliex din fit-tlam waqfitu biex tibqa' minnu sew mistura propju ħdejn il-ċimiterju talbitu biex lila jwaqfila altru stenna nizla naqra ħsib il-basket rrit joħdila jistennija xeba u tela u simela jeni mar l-imsida biex jizarma ħdejn il-għajn tal-ħassilin nizel fetaħ ir-remissa biċċa xema marisi fil-karozzin sema il-biki ta' tarbija tal-ħali l-martu jqajjem u għalila kull ma ġara fil-karrozzin kellu darbija ħallitilu waħda mara martu taret minn ġo sodda u għal-barra tajċ kem ġriet fetħu l-basket sabu tifel Isu anġlu ta' smewis Miż-żewġin tfal qatt ma kellhom Tistgħu taħsbu kif ħatfuh Qaltlu nafżaw lill-ġustizzja ngħidulhom li ser inrabbuh Il-ġustizzja ħallitulhom permezz tagħhom li sommuh ikun binom u bin Alla u kun jomom stess jagħtu kun jom taw kamen suli kif kun jom Karmena u Lejli u peress li mill-mewt salva għażlu li sem ta' Danieli biex ma ntawwalx dat-tifel kiber u sar ġuvni moħħu miftuħ ħafna flus kienu jħallsulu biex fl-aħjar skejjel jibatuh ħajjar sewa liġi stinka u studja b'serjetà ta' avukata kwista l-lawrja minn ġo l-università hawnhekk ditlu il-karriera abbatnilu mhux ser jibdielek minn ġo l-qorti toħroġ titħaq għax il-kawza jrebbaħilek issa Lejli bih jissime anki bih il-karrozzi Daniel zammom bħal sinjuri kienu jgħixu ferħani darba waħda kien hemm raġel
strage li betti ci accusat, kien hemm żball, kien innoċenti lil Daniel Abbat avukat. Kieku flimkien kelkom taraw tindunaw it-tnejn min huma għaliex tant kienu jixxiequ tista' tgħid fulla maqsuma. Daniel baqa' ferm mistaġeb iġġassat fuq il-klient għallu provi nakwistale u noħorġok b'innoċent. Waqt il-ġuri x'difiża dan il-bravu avukat b'ħafna provi u argumenti ħarġu ħieles liberat. Il-klient ferħan u gburi għallu storja ta' interess. Daniel sema sew l-istorja u sab li kien missieru stess. Daniel għallu xferħa tajtni kull mat li kollox preċiż għanqu miegħu bisu għallu int missieri il-aziz. Missieri sajib amana u li moddi kollu ninsew. Aħna ngħixu l-erba f'daqqa u blina la ngħaddu sew. Għallu ibni jien kont ġufni għall-Awstralja emigrajt, somma flus jien tajt lill-ommok u battila kull ma ħlajt. Imma ommok ma semeċ minni, sabet mara mil-ħallelin, ħadit ilaj il-flus kolla u telqitek fil-karozzi. Għallu missier mursi bil-ommi illi sibtni fittex għajdila u intandek tamel bħali u jek zbalijat għandek taħfrila. Għallu l-ommok mus sertara għalix edha mal-mejtin. Grazzi l-Alla najt li sibtek l-avukat